Dalgħodu nixtieq nirreferikom għand tabib. Nixtieq nirreferikom għand l-aqwa tabib. Għand il-Mulej Ġesu Kristu. Għax il-Mulej Ġesu kapaċi jagħmel dijanjosi tajba tal-qagħda ta' ruħna. U mhux biss. Il-Mulej Ġesu kapaċi wkoll ifejjaq il-mart ta' ruħna li hu id-dnub. L-istorja li qrajna hija familjari. Mela Ġesu kien miexi u jara l dan ir-raġel Levi li kien pubblikan ġifieri jaħdem mad-Dipartiment tat-Taxxi Interni. Kien qiegħed jagħmel xogħol u jiġbor it-taxxi. U Ġesu imur fuqu u jgħidlu ejja warajja. Oħroġ il-ħaġeb dak qam, ħalla l-bank u l-flus li kellu warajh u mar wara Ġesu. Tant kien ferħan. Tant kien entużjast illi sab lil Kristu, il-Messija tiegħu, illi dan organizza festa, parti kbir, u stieden il-ħbiebu kollha, u ġew skosni sid-dar tiegħu qegħdin jieklu biex jiċċelebra, biex jifraħ, biex igawdi l-fer li kien qiegħed iħoss jaqsmu ma' ħadd ieħor. Imma kien hemm l-iskribi u l-Fariżej li ma ħadux gost. Bdew igergru dan mhux sew illi inti li tajt li inti bniedem tajjeb u d-dixxiepli tiegħek tieklu ma' dawn mal-pubblikani, in-nies il-ħżiena u l-midinbin l-oħra. Offendew ruhom għax huma kienu tajbin, huma kienu reliġjużi, huma kienu ta' klassi għalihom u ma jitħaltux man-nies il-ħżiena. Darba minnhom ukoll naqraw fil-Vanġelu ta' Luqa li resqu leh il-pubblikani kollha u l-midinbin biex jisemgħuh u l-Fariżej u l-Iskribi l-istess ġema ta' nies gergru billi qalu dal-bniedem jilqa' il-midinbin u jiekol magħhom. Din kienet xi ħaġa tirrepeti ruħha kull meta Ġesu imur għand il-pubblikani u l-pubblikani jiġu għandu, allura l-oħrajn dejjem issibuhom qegħdin igergru, qegħdin joffendu ruhom. Darba minnhom skont Ġesu l-istess nies qalu ara bniedem wikkielu sakranat ħabib tal-pubblikani u tal-midinbin. Hawnhekk kienu qegħdin issa mmorru lil hemm, għax vera kien imur jiekol magħhom, imma ma naħsibx li Ġesu kien bniedem wikkiel u sakranat, jew bħalli kieku Ġesu kien qiegħed jissieħeb magħhom biex jiffanga fid-dnub tagħhom. Għax dik hija l-implikazzjoni li inti qed tkun bħalhom. Ġesu ma kienx jiltaqa' magħhom u jiekol magħhom biex japprova d-dnub tagħhom biex bħalli kieku jgħidulhom iva sewwa qegħdin tagħmlu jiena nagħmel bħalkom. Ġesu kien jiltaqa' magħhom biex jeħlishom mid-dnub tagħhom. Għax ir-risposta ta' Ġesu kienet din. Dawk li huma b'saħħithom m'għandhomx bżonn ta' tabib iżda dawk li huma morda. Jien ma ġejtx insejjaħ lin-nies sewwa mal-midinbin għall-indiema. X'tippretendi? X'tippretendi minn għandi? Jien tabib. Inti toffendi ruħek tuħu għalik jekk ngħidlek li jien naf li Edgar jew Christine jew Janelle jew jiena nkun mal-morda u dak għandu infezzjoni fil-pulmun u dak għandu puplesija u liħor għandu kanser u dak għandu infection, iva ma dawn in-nies nagħmlu aħna x'dak huwa xogħolna. Aħna tobba u n-nurses ikunu mal-pazjenti mhux biex jieħdu l-mar tagħhom imma biex ifejquhom mill-mar tagħhom. U Ġesu ġie fid-dinja appuntu għan-nies midinbin u allura kien jagħmilha magħhom biex ixandrilhom il-kelma, biex irressaqhom lejn il-verità, biex jaħfrilhom dnubietom, biex jagħtihom ħajja ġdida. Il-problema ta' dawn in-nies sewwa with inverted commas, nies reliġjużi, nies li jippretendu li huma tajbin, hija appuntu illi ma jarfux li huma wkoll
midinbin bħal dawk li qegħdin jgħajru lil ħadd ieħor. Huma wkoll midinbin, imma huma ma jħossuhiex din. Huma minn għalihom tajbin. Huma għax huma reliġjużi jaħsbu li mhumiex midinbin u allura m'għandhomx bżonn għajduli intom. Meta kien l-aħħar darba li mort għand tabibek? Tajt ħammur għand tabib nieħu gost immur ntaqa' miegħu. Mur għand tabib għax għandek is-sola, jew għax għandek id-deni, jew għax għandek hawn jew hemm juġak, le? Dawn in-nies m'għandhom imkien juġaħħom. Mu ma jħossu l-ebda sintomu. Allura m'għandhomx bżonn ta' tabib, m'għandhomx bżonn ta' Ġesu Kristu. M'għandhomx bżonn. Bħal dak ir-raġel li għandu prospersjoni għolja mola sema, imma mu jħoss xejn. Pressjoni għolja, hypertension, ngħidula the silent killer. Hija killer. Toqtlok, letteralment, bi stroke jew heart attack. Imma hija silent. Għax 9 minn 10 darbiet il-pazjent ma jħoss xejn. In-nies reliġjużi jaf li ibatu minn din il-kundizzjoni ta' pressjoni għolja ta' dnub fihom imma mu ma jħossu xejn u allura ma jiġux għand Ġesu. Il-gburija tagħhom tagħmihom għar-realtà tal-qagħda ta' dnubietom ta' ħajta ta' ruħhom. U l-istess gburija tagħhom għax iżomma mill-bogħod minn Kristu tkun ir-rovina tagħhom. L-Iskrittura tgħid qabel ir-rovina hemm il-gburija. U spiritu mkabbar jiġi qabel it-tiġrif. U jiġi mument bħal dak il-pazjent li jibgħati bi pressjoni qatt ma ħaħsiebha li jiġi l-attakk u tkun it-tmiem tiegħu. U bniedem reliġjuż irid jasal f'dak il-punt li jmut u jidher quddiem Alla u mbagħad jara li nnifsu kif tassew u midneb imma mbagħad ikun tard wisq għalih. Darba minnhom Ġesu kien qiegħed ikellem lil pubblikani u dawn in-nies reliġjużi u qalilhom xi ħaġa li hija xokkanti isemgħu. Qalilhom il-pubblikani u n-nisa tad-dinja imorru qabilkom fis-saltna ta' Alla. Dawk li jintom tajdulhom midinbin u tassew huma midinbin u huma nies ħsiena, dawk jidħlu qabel ma tidħlu intom fil-ġenna. Għaliex? Għax ġiekom Ġwanni, Ġwan il-Battista fit-triq tal-ħaq. U ma emmintuħx. Iżda l-pubblikani u n-nisa tad-dinja emnuh u intom meta rajtu dan ma ndimtux wara biex temnuh. Meta Ġwanni ġie xanda li wasal il-Messija, kienu l-pubblikani u n-nisa ta' triq, n-nisa ħżiena li laqgħu u qalulu rridu nindmu x'għandna nagħmlu. In-nies reliġjużi le. Hija xi ħaġa perikoluża li tkun reliġjuż. Li tkun tajjeb f'għajn in-nies, li tkun tajjeb f'għajnejk, imma quddiem Alla inti bħal ħadd ieħor inti midneb u midneb li qatt ma mort għand it-tabib tar-ruħ għand Ġesu Kristu biex jaħfillek nubietek. Ġesu ma ġiex isejjaħ in-nies tajba. Jew il dawk li jaħsbu li huma tajba, dak ma jmorrux għandu, dawk jispiċċaw biex jintilfu. Jien ġejt insejjaħ mhux in-nies tajba imma l-midinbin. Għalihom ġie fid-dinja. Ġesu ġie isejjaħ lil midinbin. Din hija kelma vera jgħidilna l-Apostlu Pawlu. U ta' min jilqaħħa għal kollox, Ġesu Kristu ġie fid-dinja biex isalva l-midinbin li fosthom jien l-ewwel wieħed. Ġesu Kristu ġie isalva l-midinbin. Għax Alla ma baċ lilli binu fid-dinja biex jikkundanna d-dinja, kieku batu b'din il-missjoni, kienet tkun faċli, jikkundanna l-kulħadd, in-nies tad-dinja kollha.
Jien Alla ma bax l-ibnu fid-dinja biex jikkundanna d-dinja, iżda biex id-dinja tkun salvata bih għax id-dinja kienet marida u hi marida u għandha bżonn il dan it-tabib li fejjaqa. Ġesu ġie jsejjaħ lil mitinbin. Ħuti ħbieb, Ġesu ġie jsejjaħ lilna għax aħna l-koll mitinbin. Għanamela ftit aktar personali. Ħabib, Ġesu ġie jsejjaħ lilek. Għax int midneb. Kollha kemm aħna jifadnibna kontra Alla. Tajt li jien midneb. X'inhu midneb? Skont l-Iskrittura midneb huwa wieħed li jikser il-liġi tal-Alla. Għaliex aħna responsabbli li nobdu lil min ħalaqna, tagħna kuxjenza nafu x'inhu tajjeb x'inhu ħażin. Tagħna l-liġi tiegħu, nafu li mis-suppost nisirqu u nisirqu, nafu li mis-suppost nidaw u nidaw, nafu li mis-suppost nitkellmu ħażin u nitkellmu ħażin, nafu li mis-suppost ngħidu fuq in-nies u ngħidu fuq in-nies, ngħidu li mis-suppost nkunu żinja u nkunu żinja, nafu li suppost inħobbu li minflok sikwit nkunu indifferenti u anke saħansitra nobodu. U jekk hawn xi ħadd illi qatt ma għamel xejn minn dawn l-affarijiet li semmejt, qed taħli l-ħin hawnhekk tista' tmur. Din hija laqgħa l-mitinbin. U hija laqgħa sabiħa għax hija stedina biex tiġi għand dak illi ġie fid-dinja apposta għal nies bħalna għal mitinbin għax għandu xi ħaġa x'jagħtina. Alla ħares nirrepetu l-iżball tal-Fariżej tar-reliġjużi ta' qabilna ta' żmien Kristu. Illi għalihom il-mitinbin qegħdin hemm barra u dak il-politiku korrott u dak li għamel hekk u dak li għamel hekk u x'naf jien, kulħadd hu ħażin. Li fuq. Alla ħares nagħmlu dak l-iżball. Alla ħares. U din hija l-opportunità tagħna illi b'kuxjenza quddiem Alla ngħidu iva mulej jien midneb. Jien midneb. U għandi bżonnok iktar mill-ħobs li niekol, aktar mill-arja li nieħu għandi bżonn lilek għax jien midneb. Mhux biss Ġesu ġie isejjaħ lil mitinbin għal raġuni partikolari. X'ġie biex isejħilhom lil mitinbin? X'qiegħed jiddomanda minnhom, x'qiegħed jistedinhom, x'qiegħed jgħidilhom lil mitinbin? Ġesu ġie isejjaħ il-mitinbin għal l-indiema. Għall-indiema. Fil-bidunet tal-ministeru tiegħu. Kien għadu se jibda l-ministeru pubbliku tiegħu, naqraw li minn dak iż-żmien beda Ġesu jxandar u jgħid: indmu. Għax is-saltna ta' smawiet orbot. Dik kienet l-ewwel kelma li ħarġet minn fommu. Beda l-Ministeru Pubbliku, il-keyword, il-kelma li ħadd iddetermina dak kollu li ħajjejt hija din: indmu. Indmu. U meta għamel 3 snin ixandar l-indiema f'Iżrael, u wasal iż-żmien biex jirritorna lura lejn is-sema u jħalli l-messaġġ f'idejn l-apostli u l-Knisja tiegħu, l-aħħar ħaġa li qalilhom kien dan li l-indiema u l-maħfra ta' dnubiet tixxandar f'ismu fost il-ġnus kollha ibda minn Ġerusalemm. X'kellhom ixandru l-apostli, x'għandha x'għandar il-Knisja llum? L-indiema. L-indiema f'ismu, fi kliem ieħor, mhux biss Pawlu jew Pietru jew Ġwanni li qegħdin jgħidlek, imma dan qed ngħidulek f'isem Ġesu Kristu, huwa Ġesu Kristu li bl-awtorità tiegħu jiena qiegħed ngħidlek indem. U llum 2000 sena wara jekk irid inkun fidil għal dak illi hemm miktub fl-Iskrittura u għal dak li kiteb l-Iskrittura għal Ġesu Kristu stess, jiena rrid ngħidlek f'isem Ġesu Kristu jien nikmandak indem. Imma mhux jien, imma dak li bagħatni biex inxandar dan il-messaġġ. L-indiema u l-maħfra ta' dnubiet tixxandar f'ismu. L-indiema u l-maħfra ta' dnubiet
li Kristu qiegħed iwedek il-ħelsien mhux jien imma f'ismu u b'dak li jagħmel u fuq is-salib u kapaċi jaħfillek nubietek. Mill-bidu net tal-Ministeru tiegħu sal-aħħar net tal-Ministeru u matul l-istorja tal-Knisja il-messaġġ huwa wieħed, huwa messaġġ ta' indiema. X'inhi indiema? Il-kelma indiema tfisser bidla fil-ħsieb, bażikament dak li tfisser hija bidla fil-ħsieb. Hija bidla fil-ħsieb. U peress li l-moħħ huwa l-pilota li jgwidana ħajjitna, allura bidla fil-moħħ tfisser tirriżulta jdu li intom f'bidla fil-ħajja, fl-attitudni tiegħek, fl-imġiba, fil-kliem, fil-ħsibijiet kollha tiegħek. Ja bidla radikali fil-moħħ illi ħadd irriżulta f'bidla radikali f'ħajtek. Infatti, din hija enfasizzata fl-Iskrittura li l-indiema mhix xi ħaġa li tagħmilha frokna. U tajt ara li tinbiddel il-ħsieb tiegħi fuq din ħaġa. Iva, tibda hemm, imma r-riżultat tagħha irid jidher f'ħajtek. U jekk m'hemmx bidla f'ħajtek, allura dak li inti sejjaħtilha indiema mija indiema ġenwina xejn. L-indiema ta' vera tinbidel mhux biss il-ħsieb imma ħajtek ukoll. Pereżempju, Ġwanni u li wkoll ġie x'għandha l-indiema, lin-nies qalilhom għamlu mela frott li jistħoq lill-indiema. Inti qed tgħid indimt. X'inhu r-riżultat ta' din l-indiema li jekk li indimt? Għamlu mela frott li tixraq lill-indiema. L-istess l-Apostlu Pawlu kien ixxandar lil kulħadd kullimkien li jeħtieġ jindmu u jerġgħu lejn Alla u jagħmlu emejjel li jixirqu lill-indiema. Dak kien il-messaġġ tiegħu. Kull fejn imur ixxandar l-indiema biex in-nies iduru lejn Alla, in-nies li kienu qegħdin mexjin il-bogħod minn Alla fi ħsibijiethom, fl-emejjel tagħhom, f'diżubbidjenza, fir-reverenza lejn Alla, li jinjoraw lil Alla, li jimxu wara Alla oħra, li jagħmlu dak li fett lilhom huma skont kif joġob lilhom aktarx mill-liġi tal-Alla, duru lejn Alla. Itlaq il-ħajja antika tiegħek u issa afda f'Alla, obdi lilu, ħobb lilu, ħalli l-kuxjenza tiegħek tkun gwidata mir-rieda tiegħu. Nerġa' lura għal Ġwan il-Battista. Meta kien qiegħed jippriedka fuq l-indiema, in-nies tridu jkunu jafu ma okej fil-nindmu ma fil-prattika xi fisser. U n-nies staqsew jgħidulu mela x'għandna nagħmlu? Wieġeb Ġwanni u qalilhom dak li għandu żewġ tilbiesi ħajati lil min m'għandux u min għandu l-ikel ħajamel hekk ukoll fi kliem ieħor mill-egoiżmu u mill-indifferenza lejn x'għandu bżonn ħadd ieħor ħalli ħajtek tinbidel u tkun issa ħanin ma' ħadd ieħor u tkun ġeneruż ma' ħadd ieħor. Imbagħad ġew ukoll xi pubblikani biex jitamdu u qalulu għallim aħna x'għandna nagħmlu u għalilhom la tieħdux ħlas aktar minn dak li għandkom tieħdu. Fi kliem ieħor mintom li kelkom ħajjitkom iddominata mis-ser issa iqfu jsirqu, kunu onesti fl-imġiba kollha tagħkom, inkluż fuq ix-xogħol tagħkom. Imbagħad wara li ġew il-pubblikani ġew ukoll is-soldati billi qalulu u aħna x'nagħmlu aħna? U qalilhom la tagħmlu ebda vjolenza fuq ħadd, lanqas tixlu fals lil ħadd u kunu kuntenti bil-ħlas tagħkom. Fi kliem ieħor, mill-gideb għall-verità, mir-reba li dejjem tridu iktar, issa tridu titgħallmu tkunu kuntenti b'dak li għandkom. Kull ma qed ngħid huwa dan. Illi l-indiema hija bidla fil-moħħ, bidla kif taħseb li tirriżulta f'bidla f'ħajtek. Mill-gideb għall-verità, mill-indifferenza għall-ġenerożità, mid-da għall-tifħil lil Alla, mill-żena għall-purità, mill-indifferenza u l-mibeda għall-imħabba. Din hija l-bidla radikali li Ġesu qiegħed isejjaħ minn għandna. Imma hemm problema. Ġesu ġej jsejjaħ lill-bniedem lill-midneb għall-indiema. Ma l-midneb huwa kuntent fid-dnub tiegħu.
u ma jridx jitlaq id-dnub li tant josma qalbu. Bniedem m'għandu l-ebda ġibda lejn Alla u m'għandu l-ebda ġibda lejn il-ħajja ġusta li Kristu qiegħed iddomanda minna. Id-dawl ġie fid-dinja jgħidilna, Ġesu ġie fid-dinja, u l-bnedmin ħabbew id-dlam aktarx mid-dawl. Għax l-emejjel tagħhom kienu ħżiena. Għax kull min jagħmel il-ħażen jobgħod id-dawl u lanqas jiġi lejn id-dawl biex l-emejjel tiegħu ma jkunux ikkundannati. Xi ħaġa li jħobb u xi ħaġa li jobgħod. Rajtuhom? Ħabbew id-dlam, il-bnedmin iħobbu d-dlam, iħobbu d-dnub, joġobhom, jista' jkun ma jridux il-konsegwenzi tiegħu, ovvjament, imma dnub innifsu dak irriduh. U fl-istess ħin, waqt li jħobbu id-dlam, id-dnub, jobodu id-dlam, id-dawl, jobodu lill-verità, jobodu l-ġustizzja, jobodu lil Kristu fl-aħħar mill-aħħar. Dik hija l-problema tal-bniedem. Ġesu ġie sejjaħ il-midneb biex jindem, imma l-midneb u kuntent fid-dnub tiegħu u m'għandu l-ebda ħajra, għandu avversjoni jobod id-dawl ta' Kristu. Kunaf, jgħid Pawlu lil Timotju, kunaf dan, illi fl-aħħar jiem jiġu żminijiet imwera għax in-nies ikunu iħobbu lilhom infushom, iħobbu l-flus, iħobbu l-pjaċiri aktar milli iħobbu lil Alla. Dini x-xewqa, dini hija l-imħabba tan-nies. Dini hija l-imħabba tal-midneb. Iħobb lilu nnifsu, iħobb il-ġid materjali, iħobb il-pjaċiri, imma le mhux lil Alla. U meta jiġi il-ħaq jgħidilna Pawlu fit-tieni Tessaloniki biex isir ħaq minn dawk kollha li ma jemnux is-sewwa. Mela l-Vanġelu kien ippritkat lilhom imma ma jemnuhx. Għalfejn? Għalfejn ma jemnuhx? Imma ħadu pjaċir fil-ħażen. Għax ma kienx jaqblilhom jemnuh il-Vanġelu. Ma kienx jaqblilhom jemnu li jeħtieġ jindmu, għax ma rridux iduru mid-dnub tagħhom, rridu jibqgħu jiffangaw fih. Għax joġobhom. Bħal Mosè, illi għażel aktar li jġarrab in-niket mal-poplu talla, milli jgawdi għal ftit żmien il-pjaċiri tad-dnub. Dik kienet l-għażla ta' Mosè, din hija l-għażla tagħna wkoll. Mosè għamel għażla tajba. Imma triq l-oħra li kellu miftuħa quddiemu kien di li jgawdi għal ftit żmien il-pjaċiri tad-dnub. U għen ngħiduha kif inhi. Id-dnub fih il-pjaċir tiegħu. Fih il-pjaċir tiegħu. U għal ftit żmien imma huwa pjaċir. U ħafna nies jażlu illi igawdu il-pjaċir ta' żmien. Avolja jafu illi fl-aħħar mill-aħħar ħajispiċċaw ħażin. U anke jekk jafu din jippruvaw jinjorawha u jxorbu fl-xkun birra iktar biex żgur jinsew il-konsegwenzi ta' dnub tagħhom. Dan jiġbaħ wieħed li maran tabib qed ibati biqtuħ ta' nifs, qed ibati blejja ara dan qiegħed iħoss l-effett. Ġifieri mhux bħal Fariżew li ma jħoss xejn, dan qed iħoss is-sintomi. Qed iħoss il-kuxjenza tiegħu tgħidlu li għandu xi ħaġa ħażina. Insomma, dan marant it-tabib. it-tabib jeżaminah u fl-aħħar jordnalu biex jieqaf ipejjeb, inaqqas mix-xorb, jagħmel naqra eżerċizzju u jirranġa naqra d-dieta tiegħu. Min tista' tagħtini xi naqra pilloli tot, min tista' tiktibli xi ħaġa, m'għandekx bżonn pilloli, għamel kif għatlek u tara kif tħossok aħjar. U dak joħroġ fil-klinika, joqgħod fuq l-adba tal-barra tal-bieb u jħares law u jħares lem. Lelli ma naħħa ħammur.
ġibedalaw lejn il-pjazza daħal fil-bar, intasab bil-qeda fuq bank, ordna nofs tużana pastizzi, lager u xal sigaret biex jaħsibha sew. Dak huwa il-bniedem midneb li jisma' l-messaġġ ta' Kristu. Messaġġ ta' ndiema ta' jeħtieġ tibdel ħajtek u ħajt leta jibsa wisqin. Mhux ta' bxejn laħwa li l-messaġġ ta' Kristu mhux popolari. Mhux popolari. Il-messaġġ tal-Evanġelju sabiħ kemm tridu imma mhux popolari fid-dinja. Ma jistax ikun. Nies iridu l-benefiċċji tal-Vanġelu illi jinħafrulhom b'nubietom, illi ma jmorrux l-infern, li jmorru l-ġenna, dawk iriduhom. Imma mhux l-indiema. Ara kif xandrilhom illi Kristu jrid jagħtihom saħħa fiżika perfetta anke f'din id-dinja stess u li ħajamilhom sinjuri u li se ħajkollhom prosperità f'ħajjithom. Dak messaġġ sabiħ, dak immorru nilqgħu u jkollna l-folol tan-nies lesti jilqgħu messaġġ bħal dak. Problema żgħira. Dak mhux il-messaġġ li ġie ixandar Kristu. Ġejt insejjaħ il-mitinbin għal l-indiema. Ma dak li il-bniedem midneb ma jridx l-indiema hija appuntu dik li l-aktar li għandu bżonn. Ma jridix imma għandu bżonna. Għandu bżonna għal ħajtu, letteralment. Għax Ġesu issiena jekk darba darbtejn għalilna jekk ma tindmux tintilfu. Qis il-pjaċir ta' dnub għal ftit ta' żmien issa u komparaħ mal-eternità fit-telfin tal-infern u għamel l-għażla tiegħek. Tgħidli malfejn, għalfejn għandi niġi immur għand Ġesu. Għaliex għandi nisma' minnu? Tikom 4 raġunijiet. L-ewwel waħda. Mur għand Ġesu. Għax Ġesu għandu is-seta li jaħfirlek. Immedjatament qabel passaġġ li qrajna f'kapitlu 5 tal-Luqa naqraw l-istorja ta' dak il-paralitiku li sħabu ġabuh u kien hemm il-folla ta' nies, allura x'għamlu telgħu fuq, neħħew ix-xorok u niżlu lil dan il-paralitiku quddiem Ġesu. U Ġesu meta rah qallu f'għajnejn in-nies il-problema ta' dak ir-raġel kien il-paraliżi tiegħu li ma jiċċaqlaqx. Kristu kien qed jara problema ikbar saħansitra mill-paraliżi tiegħu, mill-mart tal-ġisem, kien qed jara l-mart ta' ruħu. Ġesu ġie biex ifejja il-midneb mid-dnub. U Ġesu qallu dnubietek ikunu maħfura. U r-reliġjużi qalu, da qed jidaj, min jista' jaħfer id-dnubiet ħlief Alla waħdu. U Ġesu qalilhom, x'intom tajdu f'qalbkom, x'inhu l-ħfef tajt dnubietek maħfura jew tajt u imxi. Iżda biex tkunu tafu li bin il-bniedem għandu seta fuq l-art biex jaħfer id-dnubiet qal il-paralitiku qiegħed ngħidlek erfa' s-saqqu tiegħek u mur f'darek. U dak il-paralitiku qam id-dritta qabad is-saqqu u mar lejn id-dar ifaħħal lil Alla. X'inhu s-sens ta' din l-istorja? Is-sens huwa wieħed sempliċi. Kulħadd jista' jgħid inkapaċi naħfillek dnubietek. Kulħadd. Imma paroli biss m'hemmx realtà warajhom. Ġesu qed jgħidulhom isma' biex tkunu tafu li jien għandi tassew is-seta li ngħidlek dnubietek maħfura. Ħanurik
li għandi s-seta anke li b'kelma tiegħi inqajjem paralitiku minn fuq streċeru dak kapaċi jiġri. U hekk ġara. Ġesu matul il-Ministeru 3 snin, mirakli wieħed f'wieħed. Mijiet, probabbli eluf ta' mirakli għamel Ġesu biex jurina li hu tassew liben Alla mibgħut fid-dinja bis-seta li isalvana u jaħfrinna dnubietna. Mur għand Ġesu, għax Ġesu tassew għandu s-seta li jaħfillek dnubietek. It-tieni nett, mur għand Ġesu, għax il-klijenti tiegħu jagħtu xieda kemm hu tajjeb dan it-tabib. Il-klijenti għanek nagħmlu, għandi bżonn tabib għax għandi dri problema. Jimur għandok, jimmur għandu fejjaqni, vera tajjeb. U aħna mhux hekk ninsaqsu fuq dak it-tabib fuq liħor jekk hux tajjeb jew le, skont kif laqat li ma laqatniex, li qed mhux għandu dak skarpan, le? U dawn il-kliem ngħiduhom. Saqsi li l-klijenti ta' Ġesu, li l-pazjenti tiegħu jekk humiex sodisfatti bix-xogħol tiegħu bħala tabib. Levi, dak li sejjaħlu, organizza festa, għamel parti kbir. Għaliex? Biex jiċċelebra il-ferħ li hu kien qiegħed iħoss għas-salvazzjoni li taħ Kristu. Tafu minnu Levi? Levi huwa Mattew. L-Evanġelju skont San Mattew. Infatti, jekk taqra l-istess storja fil-Evanġelju ta' Mattew, kapitlu 9, vers 9, flok Levi għandna l-isem Mattew. Xi ħaġa li komuni fil-Bibja li persuna waħda jkollha isem u ieħor. Xmun li jgħidulu wkoll Pietru, pereżempju. Taf għalfejn rid jagħmel festa mhux biss biex jiċċelebra, imma stieden il-ħbieb kollha tiegħu biex ilaqqaħħom ma' Ġesu. Bħalma għamlet is-Samaritana tiftakar marret qalet ir-raħal kollu x'għamel magħha Ġesu biex jiġu jiltaqgħu miegħu. Għax dawk li huma sabu l-fejqana rruhom, issa jridu lill-oħrajn isibu l-serħan għarruhom ukoll. Jien li kont bil-ġuħ sibt il-ħobs, issa ħanajt lilek fejn hemm il-ħobs, jien li kont bil-aċċu sibt l-ilma, ħanajdlek mur ixrob hemmhekk. Aħna li sibna bħal Mattew, il-Vanġelu, l-aħbar tajba ta' salvazzjoni u ksibnija, aħna rridu ngħidu għal ħadd ieħor. U Mattew bil-Vanġelu tiegħu għal 2000 sena qal l-istorja ta' Ġesu lil tant miljuni ta' nies, inkluż lilna, li dan Ġesu huwa tassew tabib tajjeb li jfejja ir-ruħ. Nkun onest magħkom. Dan huwa l-uniku mottiv illi jiena nuża parti sewwa mill-ħin tiegħi fl-evanġeliżmu. Li rrid inxantar lil Ġesu Kristu għaliex jiena ksibt minn għandu l-maħfra ta' dnubieti. U bħalma ksibta jiena nixtieq nagħtiha lil ħadd ieħor ukoll u ngħidlek jien sibt is-salvazzjoni fi Kristu, mur għandu tabib tajjeb. Mur għand Ġesu. Ġesu għandu s-seta jaħfillek, għax il-klijenti tiegħu jagħtu xieda li hu tabib tajjeb. Mur għand Ġesu, għaliex dan it-tabib għamel xi ħaġa li l-ebda tabib ieħor ma qatt tagħmilha. Isimgħu. Tassew u refa il-mart tagħna u tabba bl-uġieħ tagħna. U aħna ħsibnieh mitluq midrub minn Alla u miljat. U kien miġruħ minħabba ħtijietna, kien misħuq minħabba l-ħażen tagħna, il-kastik li bih għandna slim kien fuqu u bil-flagellazzjoni tiegħu aħna fiqna. L-ebda tabib jista' jiktiblek karta bir-riċetta tal-mediċini li tieħu, jista' jagħtik parir, imma l-ebda tabib ma jista' jieħu l-kanser li għandek int u jieħdu fuqu hu. Ma jista' jieħu l-infezzjoni li għandek int u joħodha hu fuqek. Ġesu għamel eżatt hekk mal-pazjenti tiegħu. Ħa il-mart tagħhom fuqu, ħa id-dnubiet tagħhom fuqu, ħa il-ħtijiet tagħhom fuqu, fuq is-salib. U l-kastik li kien ħaqna aħna, għaliex id-dnub għamilni aħna u l-liġi tal-aksirnija aħna u l-kastik kien jixraq lilna, flok ħadni aħna ħadu meta kien imdendel mal-għowda tas-salib
u bata u miet bit-pattija għadnu biet, mhux tiegħu, imma għadnu biet ta' ħaddieħor tal-klijenti tiegħu, tagħna l-pazjenti tiegħu. Mur għand Ġesu, għax għandu s-seta jaħfirlek, għax għandu xieda li hu tabib tajjeb, għax miet bit-pattija għadnu biet ta' ħaddieħor. U fl-aħħar nett ngħidlek mur għand Ġesu, għax Ġesu qiegħed isejjaħlek. Jien ma ġejt biex insejjaħ in-nies sewwa, ma ġejt insejjaħ il-midinbin għall-intiema. Jekk tirrikonoxxi lilek innifsek bħala midneb tal-għodu, Ġesu qiegħed isejjaħ lilek. Bħalma għamel lil-Levi dakinhar, qed jagħmel lilek illum. L-għażla tiegħek bħal ta' Levi. Ġesu qed isejjaħli jiena nibqa' nibqa' fuq dan il-bank, niġbor it-taxxi, infotti, naqla somhom bar ta' flus u mmur niddeverti u ngħix ħajja kif irid jien. Dik kienet għażla. L-għażla oħra kienet li ħalli dak kollu warajh u jmur wara Ġesu biex jobdih, biex jaqdih, biex jiservih, iva biex jirċievi minn għandu il-maħfra ta' dnubiet. Se tagħmel int għas-sejħa ta' Ġesu. Tista' trid tibqa' tgħix il-ħajja li qed tgħix fid-dnub u tgawdi l-pjaċir ta' dnub għal ftit żmien. U fl-aħħar ir-rovina, it-telfin tiegħek fl-infern. L-għażla l-oħra hi illi tisma' is-sejħa ta' Ġesu u bħal Levi titlaq kollox warajk. Tqum u tmur wara Ġesu. Mulej għatina il-grazzja li nagħmlu għażla tajba. Amen.